Baħar ta' nies li ħonqu l-fosos fil-Florjana 13 l-edizzjoni konsekuttiva tal-Isle of MTV f'Malta. L-atmosfera kienet waħda tremenda u fantastika beluf ta' żgħażagħ iżda anki dawk imdaħlin fi żmien ma naqsux millu jmorru jaraw vetrina ta' talent internazzjonali. Il-kunċert beda bit-talent lokali b'Gaja Michela Paċ, Owen Llewellyn u Emma Muscat il-kol ta' spettaklu bil-mużika tagħhom. Spikka wkoll id-DJ żagħżugħ rinomat diġà minkejja l-età żgħira tiegħu Martin Garrix. Garrix għal il-kunċert bil-kbir u minkejja li ma setax jiċċaqlaq kif ġiepu laħaq minħabba li weġġa siequ ħoloq atmosfera li ma bħala. Mill-artisti barranin beda il-rapper Wiley, dan niżel għażel ma dawk li jħobbu dan l-istil partikolari. Ava Max offrit spettaklu kolorit anki bil-koreografija ma' żeffjena tagħha. Dan fil-waqt li Bibi Rexha li dan l-istazzjon kellu l-opportunità li kellima wiċċ imwiċċ sigħat qabel telet fuq il-palk spettakolari tal-Isle of MTV ma naqsitx li tkun stupenda wkoll. Intant il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi saħaq li dan il-kunċert huwa parti minn kalendarju ta' attivitajiet li jkomplu jsaħħu il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Il-promotion hija qawwija, però ħaninna nix l-MTV biss. Apparti l-MTV għandna il-BBC Radio 1, Radio 2 għal min iħobb il-classical music biex ngħid hekk, għandna events oħra bħal Elrow, events bħal Cirque du Soleil, il-kalendarju huwa mimli u mifquh daqs bajda. Il-kunċert tal-Isle of MTV kompla jagħti kulur lil din il-ġimgħa ta' attivitajiet mużikali li żgur għandhom iħallu kull qalb mużikali tħabbat 6-6. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.